Mara spiċċat l-isptar Mater Dei wara argument jaħraq li żviluppa f'dar fis-Siġġiewi fejn koppja ġiet fl-idejn fuq il-kustodja ta' tifel. Il-każ spiċċa l-qorti quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella. Ir-raġel Christopher Kakija ta' 35 sena tressaq il-qorti mill-Ispettur Rodri Kaġus. Kakija kien akkużat b'attentat taqtil li attakka lil oħt martu, li attakka lil missierhom u li kiser il-paċi pubblika. Il-vittma qed tkun rikoverata fl-ITU wara daqqa kbira li qalet f'ġenba binjama u li kkawżat emorraġija interna mill-milsa. Fil-qorti l-Ispettur Ġus spjega l-fatti kif ġraw u kif l-argument eskala meta t-tifel ma rridx imur ma' missieru. Hawn intervjeniet oħt l-omm li spiċċat vittma ta' daqqa kbira. L-allegat aggressur spiċċa arrestat fis-sala tal-ITU stess. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri oġġezzjonaw għax-xhieda tal-ispettur u sostnew li l-klijent tagħhom kien biss qed jiddefendi ruħu. Kien hemm nuqqas taqbil u spiċċa aggredit għall-avukat De Bono. Id-difiża qed tinsisti li l-akkużi f'dan il-każ huma esaġerati. L-ispettur wieġeb billi qal li r-raġel ammetta magħhom illi fl-inċident tilef rasu. Sa dan it-tant il-qorti ċaħdet it-talba għal libertà proviżorja.